Phoenician Glassblowers, traditional Lavaman. Il-fabrika Phoenician Glassblowers ila stabilita mill-1985 u kienet oriġinarjament mwaqfa ġewwa Manuel Island. Fil-preżent din tinsab ġewwa l-villaġġ tal-artiġjanat ġewwa Taqali. Il-Glassblowers li jaħdmu ġewwa l-Phoenician Glass kollha għandhom il-fuq minn 30 sena esperjenza f'dan ix-xogħol u għalhekk żammew it-tradizzjoni tal-glassblowing baqgħu jitħarġu jistudjaw kif din is-sena daqshekk antika tista' tavvanza maż-żminijiet tal-lum. Dan isir permezz ta' użu ta' kuluri ġodda flimkien mal-immaġinazzjoni u t-teknika li dawn żviluppaw mal-medda ta' żmien biex dejjem jibqgħu jipproduċu prodott oriġinali u ta' kwalità superjuri. Hawnhekk qed naraw il-Lavaman li kien jintuża u probabbilment kif iqumu jaħslu idejhom fihom jew jiġu tabib. Għandek ix-xugaman, għandek il-buqar, jiġi tabib jaħsel idejh bis-sapuniera għax qabel ma kienawx toilets. Il-biċċa kbira kienu barra toilets. Bażikament għandna l-materja prima, nitfowwa clear, inħaltu l-kulur, nagħmlu dik l-istrajp is-sewda, niddiżinjaw. Temperatura titla ta' 1400, tarġa ta' għal 1000, imbagħad indaħluh ġol-fon biex jiksaħ bil-mod. Jekk tħallih barra jfaqa'.